Insellmulkom għat-tifħir ta' sbieħ illum is-Sibt tal-Ottava tal-Għid. Mulej iftaħli xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Il-mulej qam tassew, Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-għoljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, Arku btejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u treqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej qam tassew. Alleluja. Feċ il-jum fis-sebħ u l-ħmura, ma smewwiet il-għana jidwi, taqbeż l-ard bil-ferħ u lena, għadu mxejjen jara u jadab. Is-sultan il-qawwi ġarraf, is-setat tal-mewt li ħakmet, taħt riġlejh l-infern qiegħed, biex irbit il-sira iqaċċad. Xemma swiet il-ġebla tqila, bis-soldat mal-qaba rassa, Kristu qam rebbieħ u ħareġ mimli glorja u ħajja ġdida. Jidher anġlu bdija tagħmmex, il-qawmien ta' Kristu jxandar, għab is-swiet ta' qalb u l-biża, il-mulej temmit batija. Ibqa' ħares dejjem fina, ferħi l-Għid Ġesu Messija, kif għal grazzja irġajt wellitna, bil-qawmien seħibtna miegħek. Glorja lilek fir-rebħ tiegħek, fuq il-mewt Ġesu setani, mal-Missier u mal-Ispirtu, ġieħ jintradlek issa u dejjem. Amen. Kristu qam mill-imwiet u dawwa lill-poplu tiegħu li hu fdieħ f'demmu. Alleluja. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek, biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħaliti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal biker mill-aħjar li jsemmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarit tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, int tweżidni bil-leminija tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu qam mill-imwiet u dawwa lill-poplu tiegħu li hu fdieħ b'demmu. Alleluja. Il-feddej tagħna qam mill-qabar,
Nannu għanja lil-mulej Alla tagħna. Alleluja. Birku għemejjel kollha tal-mulej il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej. Birku smewiet il-mulej. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej. Birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej. Birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej. Birku rieħ kollha il-mulej. Birku nar u sħana il-mulej. Birku bart u ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej. Birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej. Birku l-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej. Birku bera u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-mulej. Ħad faħru u tollieħ għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-mulej. Birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku wejjun il-mulej. Birku wibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u imrieħel kollha il-mulej. Birku u liet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Birku qaddisin tal-mulej il-mulej. Birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku qaddisin u wintom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Misael il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Birku l-missier u l-iben u l-Ispiritu Santu. Infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema. Ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Il-feddej tagħna għam il-qabar. Nannu għanja lil-mulej Alla tagħna. Alleluja. Alleluja. Għam il-mulej kif kien għalilkom. Alleluja. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Fil-ġema ta' ħbibu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u l-Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom u s-sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastig lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen is-slaten tagħhom, birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom. Dan ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-missier u l-liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Għam il-mulej kif kien għalilkom. Alleluja. Ħadd ma jista' jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej. Jekk immutu għall-mulej. Mela sew jekk ngħixu, sew jekk immutu aħna tal-mulej. Kristu għalhekk miet wir-xoxta biex ikun sid kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej
ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Wara li qam mill-mewt fl-għodu kmieni, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel lil Marija ta' Magdala, li minna kien keċċa 7 xjaten. Alleluja. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma wiegħed fl-imoddi fom il-profeti għad-dissin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. B'hekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna, li batinna mill-għoli żjara tax-xemx tila, ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Wara li qam mill-mewt fil-għodu kmieni fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel lil Marija ta' Magdala, li minna keċċa 7 xjaten. Alleluja. Ġesu li hu l-ħobż tal-ħajja, fl-aħħar jum ma taqajjem il-dawk li kienu jieħdu sem mill-mejda tal-kelma tiegħu u tal-ġisem tiegħu. B'din it-tama qawwija fina nitolbuh u ngħidulu: Mulej, xerret fuqna sliem u l-ferħ tiegħek. Ġesu binalla li qomt mill-imwiet, inti l-prinċep tal-ħajja, birek u qaddes lilna u lil ħutna kollha. Inti tagħti sliem u l-ferħ lil dawk kollha li jemmnu fik. Għamel li nimxu tawliet id-dawl li aħna u nifirħu bir-rebħa tiegħek. Kattar il-fidi tal-Knisja tiegħek fil-mixja tagħha f'din l-ard. Saħħaħ ix-xhieda tal-qawmien tiegħek li tagħti lid-dinja. Int kellek tbagħti ħafna biex tidħol fil-glorja tal-Missier. Biddel ix-xorti tal-imniktin u ferħilhom qalbhom. Flimkien ma' dan, nofru t-talbit tagħna, nofru lilna nfus tal-pajjiżna d-dinja f'di ċirkustanza tal-pandemija li qed ngħixu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla, int b'ħafna grazzi tkattar il-poplu li jemmnu fik, ħares fit-tieba lejn dawk li ħtart għalik, biex kull min twilet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela bil-ħajja ta' dejjem, bi gawdijena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sibna Ġesu Kristu. U tal-eżis l-lum qegħdin nofru dil-Quddiesa għar-Roħ Viki Borġ. Illum huwa s-Sibt tal-Ottava tal-Għid ta' żmien tal-Għid li nqisuh bħala jum wieħed dawn it-8 li għaddew, għadna niċċelebraw qisu jum il-Għid. U fil-Vanġelu llum se naraw sommarju ta' ħafna mill-Vanġeli li qrajna din il-ġimgħa. Ħajkun hemm aċċenn għal dak li jgħixu l-Apostli f'Emmaus l-esperjenza tan-nisa kif ukoll li Ġesu der lid-dixxipli. Jew nitolbu l-Mulej jkompli għaddasna fil-misteru tal-qawmin tiegħu permezz ta' din il-Quddiesa, ejjew nitolbu b'mod speċjali li Kristu mqajjem inħalluh iqajjimna. U qiegħed hemm għalina ejjew nitolbu l-grazzi li aħna neħilsu minn kull ħaġa li qed tiblokkana li verament nilqgħu il-Ġesu f'ħajjitna. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru, ejjew issa nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li d-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla int b'ħafna grazzi tkattar il-popli li jemmnu fik. Ħares fit-tieba lil dawk li ħtart għalik biex kull min jitwielet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela fil-ħajja ta' dejjem u jgawdi jena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem il-kapjiet tal-Lut u x-xjuħ u l-kittieba meta raw il-kuraġġ li bih Pietru u Ġwanni kienu tkellmu, baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim. U fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien infejjaq wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila iwieġbu xejn. Imbaġġaluhom joħorġu barra mis-Sinedriju, għadu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu: X'se nagħmlu bihom dawn in-nies? Għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom. U dan aħna ma nistgħux niġħduh. Imma biex ma jinxtaritx aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex jemmnu dan l-isem ma jsemmu dan l-isem ma' ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom u ordnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħalmu f'isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom: Ejdulna intom, jekk hux sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu għeddewhom u telquhom għaliex minħabba l-poplu ma għarfux kif jaqbdu jikkastigawhom, għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja l-Alla għal dak li ġara.
il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Awwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni. Ajat ta' ferħ u seb fl-rejjex tat-tajbin. Il-lebnija tal-mulej għamlet ħwejjex ta' ħila. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuwa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjex ta' ħila. Mammuċ imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej imma ma telaqnix għal-mewt. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u rrotħar lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew bih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Wara li qam mill-mewt fil-għodu kmieni, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel lil Marija ta' Magdala li minnha kien keċċa 7 xjaten. Din marret ħabbar kollox li sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semgħuha tgħid li hu kien ħaj u li ratu ma jemnuwiex. Wara dan, wera ruħu taħt sur oħra lil 2 minnhom huma u sejrin fil-mixi lejn ir-raba. Huma reġgħu lura u raw taw l-aħbar lill-oħrajn, imma l-inqas lil dawn ma jemnuhom. Fl-aħħar wera ruħu lil 11 waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom, tal-li kienu nieqsa mill-fidi. U hekk rashom ibsa li ma jemnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-imwiet u qalulhom morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelu lil ħolqien kollu. Il-kelma tal-mulej. Hekk illum dal-Vanġelu huwa rrakkontat minn San Mark. U San Mark jagħmel sommarju qasir ta' dak li ġara wara il-qawmien. U għandna l-esperjenza ta' ħafna nies li kkummentajna ġadwarhom matul din il-ġimgħa. Għandna l-Marija ta' Magdala li qalilha żommnix meta ntaqa' magħha li ratu bħala ġennien u ma rfitux. Imbagħad għandna indikazzjoni lejn id-dixxipli ta' Emmaus li dawn kienu sejrin lejn Emmaus, Ġesu jiġi minn wara, jilħaqhom, joqgħod jispjegalhom x'kellu jiġri mill-kelma tal-Alla, jtihom id-dawl mill-kelma tal-Alla, qalbhom titħeġġeġ, jistednuh jibqa' li kellu hemmhekk jarfuh fil-qsim tal-ħobs. Kemm Marija ta' Magdala tmur tgħid id-dixxipli kif ukoll id-dixxipli lejn Emmaus imorru lura Ġerusalemm. Dawn li qegħdin jgħixu din l-esperjenza ta' Kristu mqajjem ma jżommux għalihom imma imorru jxandruha. Imbagħad fl-aħħar jintaqa' ukoll mal-11. U l-11 jagħtihom l-istess mandat li qal lill-oħrajn, l-istess kmand. Għallhom morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelu lil ħolqien kollu. Hekk Alla fl-erf tiegħu m'għażilx li salvana jew mill-luġieħ, m'għażilx li salvana mill-ġuħ, m'għażilx li salvana mill-inġustizzji. Imma Alla fl-erf tiegħu għażel li bl-akbar emil li jagħmel bħala bniedem iqaddes it-tbatija, iqaddes is-salib,
jorbot miegħu il-glorja u tina l-bxara tajba. Għax dment li l-bniedem jibqa' fil-libertà ħajkun hemm ħafna li jaħsbu għal rashom il-mentalità tad-dinja. U l-uniku mod kif niġġieldu l-mentalità tad-dinja hi l-Vanġelu. U dak li tagħna Ġesu qaddes is-salib u bagħatna nxandru l-bxara tajba. Min f'dan il-kuntest jew nitolbu l-Mulejja tina l-grazzja biex fil-waqt li veru fejn ikun hemm inġustizzja niġġildula bil-verità, però fl-istess ħin itina l-qawwa biex inkomplu nxerdu t-tajjeb anki f'dal kuntest tal-pandemija li qegħdin ngħixu. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Semmu friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnna Tolbuħu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej mejdejk is-sagrifiċċju għat tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina Mulej li dawn il-misteri tal-Għid iqanluna dejjem ħalli rroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' dejjem fina bleda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il-fuq. Niżżuħħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tiegħu ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja bil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferl qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar Viki, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-Sibt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lejla u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissid wissultan, rebi fuq il-mewt, qawwiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Issa nagħmlu flimkien
it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu koll li jasal fil-qawmien mill-wied, f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsib. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. U sejw nduru lejn Omna Marija u nitolbuha bit-talba li jistessa l-mitna minn din il-kappella. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlobalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlobalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlobalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammen. Madonna ta' Pinu, itlob għalina.